Malta toffri numru ta' vantaġġi li permezz tagħhom kumpaniji tal-iGaming qed jespandu l-operat tagħhom f'pajjiżna. Alison Brinkat, manager fih dan il-kumpanija Betsin, tkellmet dwar x'kapaċi toffri Malta f'dan is-settur. L-impjegat kemm Malti u anka il-barrani li jiġi hawn Malta biex jaħdem fuq gaming huwa kwalifikat biżejjed, huwa kwalifikat tajjeb. Betsin ukoll toffri ħafna opportunitajiet kemm għall-Maltin u anka l-barranin li jiġu jaħdmu hawn Malta. U wkoll hemm benefiċċji finanzjarji fej gaming companies jaqblilhom li jiftħu f'dan il-pajjiż. Waqt li għaddejja l-konferenza Summit of iGaming in Malta magħrufa aħjar bħala Sigma tqajmu numru ta' punti pożittivi fis-sessjoni tal-ġimgħa. Fost dawn intqal li Malta għandha klima mill-aqwa, pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea, użu tajjeb tal-lingwa Ingliża, sistema tat-taxxa effettiva, kif ukoll sistema ta' liċenzjar prevedibbli, fattur importanti għal kontinwità stabbli. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Lotteries and Gaming Authority Joseph Kuxkiri tkellem dwar ir-rispons pożittiv muri mill-kumpaniji involuti. Ħassejt li kien hemm rikonoxximent pożittiv ħafna għall-inizjattivi u anke ottimiżmu għas-settur ta' pajjiżna, għal dan is-settur tal-gaming kif se jmur fil-futur. Il-kelliema kemm Maltin kif ukoll barranin ta' ukoll numru ta' suġġerimenti fosthom li Malta trid iżżomm il-pass u tiqpa' tavvanza. Dan fil-waqt li hemm bżonn il-progress ikun wieħed holistiku bħala avvanz fis-sistema ta' traffiku kif ukoll f'dik edukattiva. Issemma kif waħda mill-ikbar problemi li toffri s-settur tal-iGaming huma n-nies kapaċi. Intqal kif Malta għandha strutturi edukattivi li qed joffru n-nies meħtieġa. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Ministru Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari Jose Herrera li tkellmu dwar l-importanza li dan is-settur għandu għall-ekonomija Maltija kif ukoll dwar il-ħidma li qed issir biex l-iGaming f'Malta jimxi iżjed il-qudiem.